Merħba għal din 17 il-video lezzjoni fis-sensiela. Din id-darba se nkomplu nitkellmu dwar il-macros u se naraw kif nista' nesporta u nimporta macros minn kompjuter għal ieħor. Min segwa l-video lezzjoni ta' qabel din jaf li konna ħloqna macro sempliċi u rajna kif din baqet maħżuna fil-Word anki wara li għalaqna d-dokument u ftaħna ieħor. Mela illum se nibdew l-ewwel billi nesportaw din il-macro ħalli nkunu nistgħu npoġġuha fil-Word installat fuq kompjuter ieħor. Niftħu il-Word bħas-soltu u immorru fuq View, Macros, View Macros. Issa, mill-lista li għandi nażel il-macro li jrid nesporta, f'dan il-każ macro test, l-unika waħda li għandna u nikklikja il-buttuna Edit. Din se toħodni fil-parti avvanzata tal-Word fejn wieħed jista' juża l-kodiċi speċifiku biex jipprogramma l-macros. Hawnhekk fil-fatt qed naraw il-kodiċi speċifiku li l-Word irrekordja waqt li aħna konna qed noħolqu din il-macro. Fuq ix-xelluk tal-iskrin qed naraw lista ta' dak li l-Word isejħilhom proġetti. Issa, jekk inħarsu lejn it-tieqa l-kbira fejn hemm il-kodiċi tal-macro tiegħi nara li din qiegħda mniżla taħt New Macros. Dan huwa l-isem ta' module. Module tista' tinkludi fiha macro waħda jew sensiela sħiħa. Kull darba li nirrekordja macro ġdida, din se tidħol hawn awtomatikament. Mela, li għandna bżonn nagħmlu aħna huwa li nesportaw il-module kollha. Din se ġġor magħha kull macro li hemm fiha. Immorru fuq il-lista fuq ix-xelluk u nikklikjaw biex nażlu dik il-module New Macros. Nikklikja bil-buttuna tal-lemin u nażel Export File. Hawnhekk nażel fejn irrid naħżinha fuq il-kompjuter, ħanażel id-desktop biex insiba malajr. Nista' nagħtiha isem differenti ukoll, imma jien għalissa se nħallih kif inhu. Nikklikja Save. Issa immur fuq File u Close and Return to Microsoft Word. Mela, ħalli inwarrab il-Word għal-mument u nara x'hemm fuq id-desktop. Hawnhekk qed naraw li għandi file ġdid fuq id-desktop jismu newmacros.bas. Dan il-file nista' nikkupjah fuq USB stick u nieħdu fuq kompjuter ieħor. Bl-istess mod nista' nġib macros ġodda minn kompjuter ieħor. Ħalli nagħmlu dan issa. Kif qed taraw fuq id-desktop għandi file ieħor jismu aritalprovi.bas. Din hija l-module li għandna fiha il-macros li kont tkellimt dwarhom fil-kors tal-qari tal-provi. Nerġa' ntella il-Word. Immur fuq Macros u View Macros. Nosservaw li għalissa naturalment għad għandi il-macro il-waħda macro test fil-lista. Imma hawnhekk irrid inżid issa il-macros tal-qari tal-provi wkoll. Nikklikja Edit. Fuq il-lista ta' proġetti fuq ix-xelluk li nikklikja darba fuq Modules. Dana biex meta inżid il-module tal-qari tal-provi tidir li taħt din il-lista. Issa immur fuq File u Import File. Immur fuq id-desktop u nfittex il-file li rrid. aritalprovi.bas. Nikklikja darba fuqu u Open. Kif qed naraw din żdiedet issa mal-modjul ta' qabel
bl-isem ta' Module 1. Jekk irridu nistgħu inbidlu l-isem ukoll. Mela, nikklikjaw darba fuqha biex nagħżluha Module 1. U naraw li fit-tieqa ta' taħt fejn għandi name u Module 1, issa nista' inħassar dak l-isem u nittajpja ieħor. Issa, immur fuq File, Close and Return to Microsoft Word. Mela, kif nistgħu naraw li l-macros qegħdin f'posthom? Nikklikjaw fuq il-buttuna Macros nerġgħu u View Macros. Issa qed naraw li għandi fil-lista il-macros kollha li importajna b'dik il-module.